Għadhom kemm daqqu sabata fil-għaxija nilqawkom hawnhekk mill-istudio sa Radio 105 għall-edizzjoni oħra tal-programm Mid-Dinja Ħamrun. Illum fin-nuqqas tal-Wisvella ħankun qed intella dan il-programm jiena Manuel fejn għandi panel hawnhekk sabiħ panel li żgur ħajkun diskussjoni interessanti. Nilqa' fostna lil Viktor Kassar, għandna lil Captain ta' Ħamrun Spartans, Henry Bonello u anki l-ħabib tiegħi hawnhekk ukoll il-ġurnalist ta' Replay Chris Mikallef. Il-lejla tajba lilkom. Laħwa, ħanibda bik Henry fil-fat. Rol ġdida, dan l-istaġun, il-rol ta' captain ta' team. ħamur daqxej lura fil-bidu tal-istaġun. Coach ġdid, players ġodda, kenna players illi labu futbol ukoll f'livell ħafna aktar roli minn dak illi jintlab f'pajjiżna. Kif tkun l-atmosfera fid-dressing room f'daw l-ewwel ġranet fl-ewwel ġimgħat illi il-players qed jiltaqgħu, players ġodda, għandek coach ġdid. Kif jibdew integraw il-players flimkien? Dawn il-players pereżempju li jkunu labu f'livell aktar oli minn dak ikollhom xi reazzjoni differenti fid-dressing room jew kella jkunu parti mill-iskwadra minnu fih. Fil-verità dejjem jiddependi mill-karattru tal-plejer. Pereżempju Ante Ćorić xinġie naħseb l-iktar wieħed li lab f'livelli għolin vera kien down to earth ħafna, fis-sens laqas tinduna li lab mar-Roma, Xerbelovic mhux se żball mal-Kroazja, Champions League, Group Stages, Champions League, ġifieri lab livelli importanti ħafna, fim? Però integra ma' tim vera faċli u għet minna mal-lowel labda problemi. Ma tissib oħrajn fil-verità tgħidha fejlab, fil-World Cup u jkun daqsxejn ikollu karattru daqsxejn kif ma tantx ma kenniex ta' ġifieri, però ovvjament f'20 sena intqajt ma' wieħed fimt, ġifieri naħseb kollu jiddependi mill-karattru tal-plejer. U kemm taffettwakom din il-karattri, ħan nitkellmu fuq il-karattri, kemm tkun qed taffettwakom bħala players meta jkollok dawk it-tip ta' karattri negattivi forsi fl-iskwadra tkun qed taffettwa il-rol tagħkom fil-pitch u mbagħad taffettwa b'xi mod jew ieħor jew nkellintkom bħala players tinjoraw il-karattru ta' dak li jkun u ma tħallux taffettwakom. Isma' inti fil-verità tintaqa' kuljum. Tajjeb, ġifieri ħafna drabi tispiċċa tara l-sħabek tal-futbol iktar minn kwalunkwa bniedem f'ħajtek. Allura mingħajr ma trid tikreqsek relazzjoni ma' kull wieħed minnhom. Fimni, jekk ikun hemm xi wieħed li jkun daqsxejn kemm naqbad ngħid differenti mill-pjata tim jew jitwarrab waħdu, ġifieri da jispiċċa ħadd ma jkun joqgħod miegħu, jew nkella fimni kollu jadatta għall-komplement tat-tim. Ġifieri jiena s'issa qatt ma kelli dik tip ta' problema ma nagħmlu żgur u laqas ma' klabs oħrajn. Però kull meta kien hemm ġifieri dejjem dortu magħhom. Dejjem sebnu soluzzjoni. Fimni, is-sib ovvjament kif qed lek. Fil-bidu kienu kien hemm ġilli, kienu kien hemm però ma tqisu jissetilja, fimt? Nerġgħu morru għal-bidu kol meta tiltaqgħu il-players u rajtu l-iskwadra li għandkom paragun mat-timijiet l-oħra li kont tilab magħhom anke paragun ukoll mat-timijiet ta' Ħamrun Spartans li magħhom din hija raba sena sa fejna fiera ma' Ħamrun. Din il-ħames waħda. Tal-aħħar. Skont dal-kuntratt. Issa nitkellmu dwar aktar il-qudiem. Issa nitkellmu skont dal-kuntratt. Però meta wara ftit ġranet qed jinnegozja diġà. Għandna xi pinna x'imkien hawnhekk. Però wara ftit ġranet illi tkunu tqajtu l-plejers bejtu tagħmlu l-ewwel sezzjonijiet ta' taħriġ u forsi wkoll anki xi partiti ta' ħbiberija. Kontu temnu illi tistgħu tagħmlu dak illi għamiltu s'issa fil-bidunet meta rajt din l-iskwadra, rajt is-saħħa tal-iskwadra. Kontu temnu jew kellha dubji xorta waħda jibqgħu hemmhekk jekk tistgħux taslu sa fejn verament wasalna s'issa bħala Ħamrun Spartans. Biex inkun onest miegħek, bit-training li kien qed ikollna fil-bidu fl-ewwel ġimgħa ta' din is-sena, naħseb jiena tibda tgħid ismani. Naħseb jien bil-kwalità li kien hemm, ovvjament u bl-istamina
li l-players kienetu ovvjament jitrenjaw għalija. Isek tibda tgħid li jismani qed nagħmlu xi ħaġa biex fl-aħħar mill-aħħar għall-inqas nkunu viċin ħafna li naslu għall-tragward. Mbagħad xin tibda tilab ċertu logħbiet bħal pereżempju kontra il-Maccabi u Dynamo fej labna l-lob mhux qed tifhem kienet naħa waħda tibda tgħid ismani hemm ċans għall-aħħar logħba fimt li Tibda temmen iktar. Ovvjament inti iktar ma għaddi żmien, speċjalment meta jkollok coach ġdid ukoll flimkien mal-players ġodda li jkunu ġew, iktar ma għaddi żmien li tista' tagħmel hija tissaħħaħ bħala tim, għax ovvjament dan mhux team sport, mhux tennis, fimt il-kollettiv li jagħmel differenza. Le, jiena u anke kif konna għaddejna kontet li iktar madda żmien, iktar bdejt nemmen l-istajna ngħaddu. Fil-fat preferenza, ħanaqbes qabża. Preferenza dak li qal Henry jagħmel sens ħafna għaliex naf li ħadmu ħafna fuq il-fiżik fl-ewwel ġimgħat. Għadhom sissa taġbi. Hija ma iktar mis-soltu jew minn coaches oħrajn. 100%, mela. U deret għaliex fl-Ewropa ħafna mill-lobbiet ikkoreġini Viktor ukoll ħabru Spartans jew fejn is-soltu naraw klabb Malti aħna jikkrolla fl-aħħar ħinijiet tal-partita. Ħabru Spartans bil-kontra. Ġifieri innexxielu jerbaħ ukoll anke partiti jew nkella jsalva partiti fl-aħħar ħinijiet tal-partita. Ġifieri hemmhekk juri wkoll il-fiżik, l-endurance ukoll anke tal-players kemm kienet preparata. Ġedan huwa mertu għall-amministrazzjoni teknika u għall-plejers li jaddattaw ukoll għal dan it-tip ta' taħriġ illi forsi kif qatt inti mhux daqshekk normali li narawh hawnhekk f'pajjiżna. Kollox ma kienx faċli biex tadattax kien hemm ċertu players li shock therapy. Daqsxejn bħal meta inti tmur ġo pajjiż ieħor ġo kontinent differenti tuħu culture shock fint u jiena insertajt le għax meta kont ħafna żgħar kienet dak kien kif nagħmel il-pre-season, fimt? Jiena dak iż-żmien kienu jemnu ħafna b'dat tip ta' però fimni, dan kien daqsxejn iktar ukoll biex. Però jiena iktar stajt nifhem li għax inti titqis li ħafna players minn 10 snin iżgħar minn 15, allura kienet ukoll ta' challenge li biex nipprova nfehmhom mill-isma' nħares biex tasal taħdem, mhux mobile, PlayStation, fim? Tirsisti biex ismani tikkompeti f'livell għoli. U ismani aħna fil-verità mal-Lużen. Tqis tim bħal dak fej qabilna ta' xi ħamsa u warajna ta' xi ħamsa oħra u aħna biex rebkonna fejn naħseb jiena fl-opinjoni tiegħi bħal kelli għamilt intervista hawnhekk kont daqsxejn frustrat għax hemmint nemmen li stajna nġibu 3 punti. Mux ċajta. Mux kontra biss, Jemma, case in point, dak il-team fim fej, ismani, livellu li naħseb jena li labu maħħom huma li kienu anka bħala clubs jahdu sem fi Champions League, gruppi, mux ċajta. Minuta qabel ma qlajna l-go, kellna open scoring chance. Kapaċ kien idawar il-loba. Dik hija l-ironija. Wanka wara. Ħafna chances dik il-partita. Viktor, ħandur daqsxejn fuqek issa ir-rol tiegħek fil-klabb żgur illi dan l-istaġun kellek ħafna aktar x'tagħmel. Emmint illi apparti li emmintx illi fil-bidunet li stajniex naslu hawnhekk illi kienet ħolma għal kulħadd. Però ma tabdejna ngħixu dik il-ħolma. Emmint illi il-klab kien daqshekk organizzat illi irnexxilna naslu għaliha b'suċċess fl-aħħar mill-aħħar. Aħna mhux qed nitkellmu meta ngħidu suċċess, mhux qed nitkellmu biss dwar ir-riżultat fil-pitch, però bħal organizzazzjoni. Mela, Henry tkellem fuq il-lat tekniku u fiżiku. L-ewwel nett ngħidu li dal-coach aħna semmejna players ta' ċertu livelli li ġew, imma anki dal-coach, il-coach jaf livelli għoljin ħafna, jrid jagħmel differenza wkoll. Ma naħseb il-punt kruċjali kien nara jiena il-karattru tal-President. Wa mhux qed ngħidha ġifieri biex nitkellem the easy way out, imma id-drive li jpoġġi il-President fil-players, fl-amministrazzjoni, fuq kulħadd iġelek temmen. Kulħadd ikollu d-dubji,
U ma ninsewx li l-ewwel round fiċ-Champions League aħna għaddejnieh wara 28 penalty. Ġifieri ma kienitx xi logħba easy. Imma bejn bil-mod kif tikkwalifika bħalissa u bejn bil-mod il-mod, kemm il-fiżika kif qal Henry li nfakkar li mal-RFS l-aħħar logħba meta għaddejna ġabunna dromina lija fl-83rd minute. Ħafna clubs, ħafna timiet jikkrollaw dik il-moment. Aħna ma krollajniex, bqajna fiżikament tajjeb, bqajna konċentrati. U kellna ċansis tagħna. U eżatt. U hemm minna li xorta aħna nistgħu nerpu dik il-logħba. Imma l-ambjent kollu iva kien pożittiv. Jekk tajt konċert li ħana ngħaddu gruppi, ma nistax ngħidha. Li xtaqt nikkummenta imma wkoll id-differenza bħala administration bejn il-qualifying grounds u l-lobbit li kellna fil-gruppi. Hija enormi. Ma nistgħux nikkomparaw. Learning curve. L-ewwel net kif għaddejna l-gruppi, l-ewwel ma batitilna l-UEFA batitilna manual fih 243 pages. Li ma tkunx aktar xaqsmu aktar intkom. Xej, aħna ma naqsmu ma xej, aħna jekk napoġġu fl-iskun tal-ilma fuq il-mejda rdu naħħu l-label għax sponsor huwa tal-UEFA. Dak eżempju banali imma biex u kien hemm żminijiet meta ġranet meta panikjajna għax insejna neħħu it-tag u panik sħiħ morna niġru kemm hemm flix kemm morna neħħolhom it-tag, imma mhux dik biss. Imma rrid ngħid ukoll imbagħad hawnhekk il-Ħamruniżi juru l-aħjar tagħhom. Irna nixxina naqdu grupp ta' nies, konna l-fuq minn 40 ruħ, qed niftehmu bis-sewwa jew bid-newwa. Kif qed jgħid Chris learning curve. Tiżbalja, titgħallem, kellna jnuna ħafna mill-UEFA stess, kellna jnuna mill-MFA ukoll, għaliex l-MFA hija għandha esperjenza torganizza il-lobit tan-nazzjonal. U kommentaw inna wkoll nies tal-MFA li dana il-livell huwa ogħla minn tan-nazzjonal. Sewwa. Imma bil-grazzja tal-Alla irnexxinna u naħseb jiena ħriġna jekk ma ngħidx bil-flying colors imma naħseb l-unuri fl-amministrazzjoni. Meta tajt kellna l-għajnuna wkoll anke mill-UEFA, ġifri dawn irrikonoxxew illi Ħamru Spartans kienu l-ewwel tim Malti li qed jilgħab f'dak il-livell dik it-tip ta' għajnuna illi qed tajt jew kellha tip ta' għajnuna li tingħata b'mod normali lil kull klabb illi jkun qed jipparteċipa. L-ewwel nett il-UEFA batet venue director Taljan Garguglio li kull logħba ta' Malta kien preżenti u bat direttriċi tal-medja li konvenzjoni kienet Maltija li tiġi minnek, Catherine Mikallef, u li dina il-fatt li kienet Maltija, l-esperjenza li għandha u l-fatt li kienet Maltija kien ħafna iktar faċli biex nejnu xulxin. Imma barra minn hekk, il-UEFA iva rakonoxxiet li l-ewwel klabb Malti li għadda l-Ewropa u fil-fatt għamlet feature film, batet camera person u direttur tal-films. Aħna għamilna 3 tiem niġru magħhom, għamlu xi mill-inqas 7 sigħat jiffilmjaw għal feature film ta' madwar 12-13 minuta. U vera kien sabiħ. U dana dar mal-Ewropa kollha. U kien ovvjament riklam għal Ħamru Spartans u riklam ukoll għal futbol Malta. Hawnhekk fejn ħandur daqsxejn fuq Chris. Ħamru Spartans illi kienu impenjati fil-pre-season, ħafna lob qabel għaddew għal-fażi tal-gruppi, u mbagħad kienu impenjati bil-lob tal-gruppi. Ħafna drabi kontu għattilabu s-sibt u l-erba u terġaw kien hemm Jidi li sa' Deċembru kien ġelab ma t-tilloba. Meta tara dan kollu, issa hawnhekk qed titkellem bħala persuna li segwi l-futbol lokali, meta tara dan kollu u Ħamru Spartans xorta waħda irnexxielhom jerbħu l-opening ground ta' dan il-kamp. Kif tara inti illi hemm dik xi ħaġa superjuri li tista' tinkwieta bis-serjetà lill-avversarji illa li aħna ma ninsewx illi Ħamru Spartans la wara ġejjin minn 3 kampjonati konsekuttivi illi rebħu. Għandhom it waħda diġà fuq it-tazzejna ngħidlek illi kważi għandhom 2 jekk wieħed irid jitkellem ċar illa li issa Ħamrun iridu jitilfuh il-kampjonat illa li bis-saħħa ta' players illi hemm, bis-saħħa ta' tim illi hemm u dina taħseb li tinkwieta lil klabb oħra. Jien naħseb li jekk ma jinterbaħx minn Ħamru Spartans, jinterbaħ mit-tali klabb u minnu, ħatkun sorpriża. Huwa fatt magħruf. Jiena ma niddeja xejn ngħid għax jiena outspoken li dan il-format kien magħmul
purament biex jaqta saqajn il-Hamrun Spartans, u inkellaħa biex jaqta parti mis-saqajn ta' Hamrun Spartans biex idajjef daqxejn. Palma kien hemm l-istess ħsieb, Viktor, tallimni inti. Sim tal-punti. Fi Franza diskutew dan il-format, tajjeb, vera diskutew dan il-format, imma mhux għax huwa format tajjeb li huwa tajjeb u li jeċitak all right. Imma għax huwa fair, għaliex hemm monopolju minn Paris Saint-Germain. Allora l-uniku mod ta' kif tista' tipprova tnaqqas inti monopolju ta' Paris Saint-Germain huwa tagħmel dan tip ta' format. Huwa ġust? Le, mhux ġust. Having said that, però, tajjeb, l-ironija hija li sena l-oħra jekk kien hemm tim li kellu jerbaħ il-kampjonat, kien Floriano. Naħseb naqblu kollha kemm aħna fuq din mejda. U jien nemmen ukoll li l-element tal-ak jiena parti importanti ħafna. U nemmen li fejn kien hemm drabi f'dawn l-aħħar snin li Hamrun Spartans kienu għallaki u nqalgħu. Din darba kien hemm element tal-ak li enithom, ġifieri kien hemm 28 penalty. Nibqa' nsemmi dak il-famuż tal-logħba ta' Marsa Xlok, il-lasta laqtu laqgħu Henry ħabat mal-lasta. Kieku daħħa dak il-ballun, kieku maħniex qegħdin nitkellmu dwar Hamrun Spartans l-Ewropa żgur. Però r-realtà hija li Hamrun Spartans they race to the occasion. Ġifieri bl-appoġġ tas-supporters, ġifieri ma nistgħux innegaw dan, ġifieri f'Malta aħna għandna Hamrun Spartans, Valletta, bil-Kirkara, però nazzarda ngħid li f'dan il-moment għandna Valletta u Hamrun Spartans li għandhom l-ikbar ammont ta' supporters. Ġifieri huwa stat ta' fatt. Li dak huwa l-added value. U li meta inti tara anki bħala player, inti labt ma' żewġ timijiet, tara dak l-appoġġ warajk, mingħajr ma trid anke sempliċement tkun demotivat, ma l-ewwel ħażid dik l-adrenalina. Issa, kon sorpriż iva għaliex kienet learning curve u at one point in time Hamrun Spartans mhux li bdejtu daqshekk tajjeb fil-lig, ġifieri bdejtu bid-draw kontra ħalta għajxien, waqqajtu xi punti. Propju sa xarti milu kienu 4 punti taħt Floriana. Rejjek taj li verità kont ċerta ħajja lig il-Hamrun Spartans, ċerta li xħassejta li kien hemm l-grinta tal-Hamrun Spartans. U bħal donu l-Floriana għandhom problema li meta jiġu għal momenti ta' si u no, qed jikrollaw. U rajnihom jikrollaw fl-aħħar snin. Ġifieri hija xi ħaġa li żgur tiddeżappunta u tweġġa l-partitari. Però ma tnaqqax xejn mill-mertu tas-saħħa tat-tita Floriana bla dubju jew inkella titfa' xi tor fuq xi ħadd partikolari. Hija aktar forsi the fear to win, ma nafx. Għax din hija xi ħaġa li teżisti fil-logħba tal-futbol, ħafna mid-drabi the fear to win, tifhem? Hamrun Spartans minn ħal oħra bil-kontra. Hamrun Spartans isom iktar jiġu gladjaturi u they perform. Però ħanħu punt minn dak il-lijat, Chris, inti aħna forsi bħala supporters tal-Hamrun Spartans ngħidu iva, din is-sena tinħossu li ħan nerbħu lik, ċerti li ħan nerbħu lik, ħafna drabi jgħidulna naraw kbira aħna, però inti bħala persuna, bintix supporter ta' Hamrun Spartans, bħala persuna illi issegwi l-futbol Malti b'ċertu dettal u għettajt hawnhekk jintbijak innifsek bdejtajt konċert u ċert li Hamrun Spartans ħajerbħu il-kampjonat. X'qed iwassal għal dan l-iskwadra it-tmexxija, il-finanzi illi. Isma' naħdu mill-bidunet. Mela, il-fatt li aħna qegħdin ngħidu li il-Hamrun Spartans orbu lejn il-5 miljun ta' income, dak diġà ħajoħloq in the long term effett li ħajkun qiegħed jagħti vantaġġ il-Hamrun Spartans. Tinkwitom li timijiet l-oħra. Revenue mhux kollu Hamrun jgħidu laqqasu. Mhux kollu Hamrun Spartans imma għal differenza. Imma meta tgħid isbtini ċans, meta tgħid revenue ta' 5 million. Fil-verità gwadanjaw klabs oħra minnhom dawk ġifieri titsemmew ukoll għax ħafna nies jibdew mid-darba u kemm hu l-persentaġġ ma' Viktor l-ispejjeż li kellhom il-Hamrun, charter flights kull darba. Minna li ma nafx kemm kelkom biex torganizzaw kull logħba tal-grupp aw tal-lig aw Malta. Ħabba l-branding, ġifieri dawk huma flus. Anke biex inħallsu kiriet ta' ground biex nimpjegaw biex inġibu. Però l-ammont pereżempju kellna
bil-fors nikru 4 generators enormi, kull wieħed daqs container, qed niftehmu, u wara kull logħba titiżarma darba minnu kellna il-logħba tal-Polonja tan-nazzjonal wara. Kellna nżarmaw kollox u l-istorja wkoll. Però Viktor, ejja nkunu realistiċi, qed insemmu eluf, dawn huma affarijiet li jiswew l-eluf. Idħul kien huwa biljun kien ferma bla Bla preċedent. Meta Joseph Portelli qal jien nixtieq ngħaddi għall-gruppi, poġġa ideħ Għamel qudiem investiment. għal ismani. Da ma pretendix li jgħid jiena ħanarma tim ta' Challenge League u ngħaddi gruppi. Dan qal jiena ħaninvesti biex nasal fejn nasal. U dak kien ir-riskju għax irdu ngħidu li dak ir-riskju. Qed insemmu li aħna kwalifikajna l-ewwel round ta' Champions League wara 28 penalty. Ġifieri stajna qlajna mill-ewwel aħna qed niftehmu. Ġifieri dan huwa investiment u return. Jiela parti importanti, però jiela ukoll parti importanti l-element ta' perseveranza li inti tibqa' temmen. U meta nara xi ħadd bħal Henry Bonello, jiena naħseb Henry Bonello bla dubju, jiġri jekk taqbad il-partiti kważi kollha ta' Hamru Spartans kien protagonista f'kull partita, ġifieri kien hemm blalen li jinstess asna minn fejn beda jġibhom. Saħan sitra sal-aħħar 5 minuti li labs ma' Hamru Sparta sar il-ġimgħa l-għaddiet ma' xejn jien ċajta naqbad ħafna miegħu, immens naqbad miegħu, il-Henry għal-ħares tkun ta' fuq naqbad miegħu, però għal-ħares ma jirbaħx il-Player of the Year dis-sena. Henry Bonello jien. Bla dubju. Senilu kellu jerbaħa. Għal-ħares ma jirbaħx il-darba. Għax għalija li tkun tfisser li ma nafx, jew mhux qed naraw. Issejna ma nivutax għal-player Football of the Year. U Football of the Year ma nivutax għax inħoss li il-mod ta' kif jivutaw il-ġurnalisti għaw Malta kultant naħseb jew bil-grazzja jew ma nafx. Però huwa stat ta' fatt li ma tistax inti insa l-lobit tal-Ħamrun, anke l-lobit tan-Nazzjonal, ġifieri kellek il-lobit tal-Polonja, kellek il-logħba tal-Finlandja. Tajjeb, li ġifiri fost oħrajn, xubbat kien lobit oħrajn. Tajjeb, insa l-loba tal-Olanda. Tajjeb li emmek misħutin. Naħseb namlu x'namlu dejjem ħanaqlaw dam dima kontra tagħhom. Però dejjem ħiwas ġifiri kien hemmhekk u bħall-inbit, mhux għax hawn uffiċċju, però ir-realtà hija li taf kif kuna ġditt l-inbit ġditta. Xini? X'għandna nefdu papu. Taf li jekk nikkritikak, jaqtal nifsi li meta jaqbadlek il-ballu li jibda joħroġ lok barra mill-kaxxa, speċjalment meta jkun man-nazzjonal, inkun ħajtin xi ħart ittek għax Alla jbirku jibqa' dej normali, relax. U aħna supporters, speċjalment meta jkunu tan-nazzjonali nkunu qegħdin bimsar nafsa għajna. Però għandu l-personalità. U dak jrid ikollu goalkeeper, il-personalità. Issa, il-perseveranza ta' Hamrun Spartans ġiet ippremjata bi players ta' esperjenza li kienu mażulin bot tajjeb ħafna. Ma rridux ninsew, u naħseb dan huwa punt importanti ħafna, li l-għażla tal-coach kienet għażla għalija ħafna, għaliex dan huwa ġej mill-iskola Zeman. Issa jiena Zeman m'iniex wieħed minn dawk li inħobbu bħala Juventin. Tifhem għax ma tantx ħobbna. Tajjeb, ġifieri kieku jista' da tefana ma nafx fejn tefana. Però Zeman għandu old school. Ma nafx hekk tista' xissejjaħlu old school, il-mod ta' kif imexxi. Ma naħseb illum il-ġurnata biex nirverità ovvjament meta tibda tgħaddi minn ċertu tibda tkellem ma' ħafna nies, imma pereżempju għandek bħal Conte l-istess stil. Semmew ieħor li kien jikkoċja l-Atalanta. Gasperini l-istess stil. Fimmin dawn huma coaches gwar naħseb jena. U aħna qed nagħmlu enfasi kbira fuq il-lat fiżiku li hija vera, imma rridu ngħidu li dal-coach huwa bravu wkoll fuq il-lat tattiku. Nifhem ġifieri ma rridux ngħidu li il-players tagħna jerbħu sempliċement għax jiġru iktar ma' ħadd ieħor. Biex ikun sinċir magħkom jiena again u dit kont kellimt anke ma' Henry personalment. Ġirina insegwu ħafna ċet jingħad barra minn Malta. Meta laħaq coach ta' Hamrun Spartans, kien hemm supporters ta' Messina li rridikolawh. Tajjeb, għaliex spiċċa ħażin. Magħhom, tifhem? U allura kellek dak id-daqsxejn ta' dubju. Però meta ġew Malta, anke l-mod ta' kif jindirizza press conference, anke l-mod ta' kif jitkellem mal-ġurnalisti, anke l-mod ta' kif hu jispjega, anke l-mod ta' kif hu jwassal l-ilment tiegħu mingħajr ma jiġġieled imma xorta waħda tiwassal l-ilment.
li inti ġelek taħseb, hemmhekk turi wkoll il-personalità li la qed tikkonvinċi li qed tikkonvinċi jaħseb wara x'qed jagħmel fid-dressing room dan. Tifhem? Ġifieri m'għandix dubju li huwa motivator. Ismani, l-aħjar ħaġa li għandu minn dak kollu semmejna hija l-personalità fl-opinjoni tiegħi. Għalhekk qed ngħidlek eżatt. U għandu ħaġa oħra li fil-verità tgħinu ħafna fl-opinjoni tiegħi illi apparti coach huwa gentleman, ġifieri, illi jekk inti fil-verità barra mill-futbol tmur tkellmu personali, Problema personali. raġel ta' deb, ġifieri. 100%. Jiena fil-bidu, ovvjament, mhux kellna trikketa, ma dom daqsxejn biex isni Normali. nara naqra. Ma sibx li Henry biss, naħseb kien hemm diversi Le, le, players kien li hemm- kellhom. anzi, jien kellhom Marcelina kont- culture problema, shock. Le, ma jien jgħidux- naħseb jien wet mill-ftit li ingrajt sew miegħu, fimt? Imma r-raġuni għax Però xogħdu kisa- forsi disċiplina t-żejjed. Kif qed ngħidlek kif kien hemm xokk ta' training fil-verità, ħafna oġġezzjoni fil-bidu minn ħafna players. Għax dik hija problema li għandna f'Malta wkoll aħna meta jkollna xi ħadd li qed jipprova jbiddel il-kultura, il-mentalità. Le, ma mhux mill-players Maltin, ta' Barranin. ħafna minnhom Iva. il-baranin. Naħseb Kien hemm- anzi il-players Maltin l-inqas. Anke l-ġodda, anke l-ġodda. 100%. Il-ġodda, jifimni, il-training ta' ħafna mill-coaches tal-lum il-ġurnata, ħafna ġiri għamlu bil-ballun, fimt? U għal-bidu ovvjament, ballun ma tantx bdew jaraw. But he was proved right. 100%. U jena dejjem kon ngħidilhom għaliex ovvjament forsi meta tikber istek tibda taħseb differenti għax u kont Ġvinti naħseb għaxa 10 kellek snin. dan il-pre-season f'ħajtek. Le, mhux Għazek qawwi. Le, jiena kif qed ngħidlek fil-verità meta kont isar dat tibta kon niftakar morru għajntu fiha ta' qali niġru fuq ir-ramel u hekk ġifieri fil-verità mhux li xi ħaġa fimt, imma kif qedlek lum il-ġurnata naħseb ħafna mill-coaches jaħdmu differenti. Però ifimni dal-coach mhux ignorant, ċoe dana għara kemm li coach, ġifieri xi ħaġa jaf. Biex inżid Ma ċaġa kienx- żgħira mill-qed Henry, dal-coach, cards on the table, ta' fejjat miegħu. Ġifieri jgħidlek ċaru tont, x'għandu bżonn, xirid, kif qal Chris, jispjega għaliex ir-raġunijiet qed niftehmu, jekk iħoss li xi forma ta' żbalja jgħid iva, dakinhar jiena ma nistix U nagħmel hekk. sbukat. No, anzi, Sbukat. kalm ħafna. Aha. Biex kif il-mod kif Però anke jitkellem. mod ta' kif Ġifieri, u da jikkomunika ġibet mal-medja ħafna tiżomm. simpatija. Ġibet ħafna simpatija. U llum il-ġurnata kulħadd issa qiegħed madwaru. Issa tajli ġew ir-riżultati, veru. Ma r-riżultati ma Ma ġewx. ġewx kien ikun. Le, ma r-riżultati ma ġewx mill-ajru, ġifieri. Mhux Ġew- Mela. ħakmu tgħid. Jiena meta l-element tal-ak hija parti minna, però mbagħad hemm l-element ukoll ta' kapaċità li inti jinnexxielek tibqa' tiġġieled sal-aħħar kif għatta aktar qabel li inti terbaħ partiti u nkella ddawwar partiti fl-aħħar tal-logħba, speċjalment tim Malti, maħniex imdorrin għalihom. Dik hija il-mertu tal-taħriġ intensiv li jkun għamel il-coach fl-endurance, etc. Jien kun onest miegħek il-players li għalli kellna sena oħra ma kif huma dis-sena jien nara kambjament. Anka għalija pereżempju għax anke ovvjament jara li kulħadd kun qed jitrenja. Jiena qatt ma milt nilbes vest 20 kilo u nagħmel ċertu sprints fimt, illi l-lum il-ġurnata jiena tgħinni. Tgħid li tħossok tikber, ngħidlek bil-verità jiena qatt ma ħassejt daqshekk trenja daqs kemm qiegħed illum il-ġurnata. Tħossok iżgħar issa. ġos nizar, imma inħossni aħjar, era li ovvjament. Dan minn il-marit, isu mux għetnejlek ta' qabel ma kienu xie trenjer sew ta' ġifiri t mux ħazin, pero għet nipuxxa da li ġanni namen nipuxxa li l-nifsi iktar minn għat qabel. Ela lix, u forsi r-rizultati għajnu u koll. Mal-ħin, indunajn li fil-verità il-training vera jgħamil differenza, għax u għem jifazizza, il-lismani, il-differenza mek jgħamlu il-pitch, il-training, fimt? U mal-ħin, eżatt, u ovvjament tifimni, fizikament, ma esperienza, naħseb jena kif naqbat nejt. Domanda xejn tipatka ħansaqsijlek jien issa. Isma, inti. Ma jena ġurnalista, jena naf li inti ma talent mur tajjeb, ġifieri. ħassaqsini manġa jow. Manġa u Deleo. Mux Marcolini, għax Marcolini insa. Pero manġa coach bravissimu nar fil-konfur tajb ħafna miegħu.
u li kellu l-way tiegħu differenti minn ta' Monika. 100%. U Deleo wkoll huwa coach bravu, ħafna. coach bravissimu, differenti minn Manġa, mhux se noqgħod però lilhom il-ġurnata min għażlu he was proved right. Kif tqabbilhom? It-tlieta li huma differenti. It-tlieta li huma għandhom it-tajjeb u l-ħażin tagħhom, però it-tlieta li huma għandhom ħafna iktar tajjeb milli għandhom ħażin. Jien ovvjament mhux ħanejlek x'għandhom tajjeb x'għandhom ħażin, però ir-riżultati jitkellmu għalihom. Jiġifieri jekk inti tgħid bil-kox li għandna llum, naħseb jiena r-riżultati jitkellmu waħedhom sewwa. Ma verità jixxibaħ l-aktar Monika però. Differenti ta' ma differenti, l-għu nis training differenti. Il-mentalità differenti. Sistema tattika nasib. Eżatt, fis-sens. Ma sibx li huwa faċli. Ma anka l-fat li ma manġu Delio nazzjonal u miegħu mal-klab kull jum. U ma miegħu ma l-oħrajn kon nintaqgħu. Ħan nitkellmu daqsxejn issa. Ma manġa 15 u ma Deleo anqas. Għax qabel fi żmien fil-Covid konu nintaqgħu 15 ġew minn 17 il-ġurnata. Nitkellmu daqsxejn issa Vik fuq dak li ġej. Dak li għadda l-istorja qed hemmhekk nafuha. Ninsabu f'Jannar, ninsabu fis-suq ta' trasferimenti. Propju bħallum ġimgħa tħabbar li reġa' naqat Matthew Gullajmir u ħafna għajdu toħra, ħafna ismijiet oħra li diġa qegħdin jissemmew. Il-Ħamru Spartans lessi bis-suq ta' trasferimenti jew kella qatt nistgħu naraw uċuħ ġodda jew xi plejers li jistgħu ħallu dan il-klabb f'dawn li ftit ġranet li fadal f'dan is-suq ta' trasferimenti. L-ewwel nett telqu ħafna iżjed milli ġew. Għaliex kif jaf kulħadd aħna kellna barra mill-kwota li huma allawjati għall-Kampjonat Malti, kellna aktar plejers barranin. Allura issa ġi Jannar u aħna ġejna eliminati mill-Ewropa, kellna naqsu n-numru ta' barranin għax m'għandek bżonna. U dan kien proċess mhux faċli għaliex il-plejers titkellem magħhom u telqu xi 7 plejers. Qed niftehmu, ġew tnej ġodda barranin u ieħor Malti, Matthew Gullajmir, li aħna ferħanin ħafna reġa' ġie lura ngħidulu aħna ġodaru. Iva jista' jkun li baqa' xi moviment ieħor sal-aħħar tax-xahar. Anzi sal-5 ta' frar, il-transfer window tala fil-5 ta' frar. Imma dana iktar mill-saqsija li naħseb ħer saqsija lill-President jew lill-CEO. Mela, it-targets tal-Ħamru Spartans smajna ħafna illi fil-ġimgħat illi għaddew, fix-xhur illi għaddew, illi aktar mill nsemmu ninvestu biex nerpu l-kampjonat, smajna ħafna wkoll biex ninvestu għall-Ewropa diġà tal-istaġun illi ġej. Il-plejers illi qed jinġibu bħalissa huma plejers illi qed taħsbu li jistgħu jkunu parti mill-iskwadra tal-Ħamrun għall-Ewropa jew kellha ġast qed jiġibu plejers biex tagħmlu ċert tal-inqas tippruvaw tagħmlu ċert illi terpu l-kampjonat l-ewwel. L-ewwel nett saqajna mal-art u l-Ħamru Spartans għadhom ma rebħux il-kampjonat u din nirdu ngħiduha għaliex l-akbar għadu aħna jekk ħadd ieħor jgħid li aħna l-favoriti, aħna naċċettaw bżax, nieħdu ċ-challenge qed niftehmu, imma l-ikbar għadu li aħna nistgħu nitilfu l-kampjonat huwa l-overconfidence. Li aħna ngħidu issa wasalna f'Jannar u diġà rbaħna kampjonat. Dak huwa l-ikbar żball li nistgħu nagħmlu. Aħna rridu nitħabtu għal kull logħba, għal kull 3 punti biex nerbħu l-kampjonat. U dak huwa l-ewwel tir, ovvjament għax terbaħ l-unur, l-unur huwa importantissimu, u anke mbagħad niġi għad-domanda tiegħek li terbaħ il-kampjonat itik l-ewwel pass importanti biex inti tmur tajjeb fl-Ewropa. Għaliex inti meta teħosem fiċ-Champions League u hawnhekk irridu ngħidu li tellajna l-koefficient tagħna dis-sena l-8.5 mela tista' Malta. Le għalina biss, imma anke tal-Malta tela, imma aħna f'dal mument jista' jinklab żoħra wkoll, imma l-iktar importanti li terbaħ il-kampjonat. Le, li tiġi baj dik hija lack of the draw, kif ġew il-Hibs dis-sena, ħadu baj, dak qabżu round minn ma labu. No, dik lack of the draw m'għandix taqsam mal-koefficient, qed niftehmu. Imma il-fatt li jkollok koefficient għoli jista' jkun
li tiġi kontra timijiet li huma koefficient inqas. U dik tista' tgħinek. Imma anke jekk tidħol f'Champions League ġiri tadilhom. Le, dik għall-ħibsa dewwa fil-Conference League. Ma tista' sser. Skont il-numru ta' timijiet jekk ikunu min jiġi l-ewwel jista' pereżempju jista' jkun hija Champions League, tista' jkun ġiet ħatmur playoffs mill-ewwel f'dak il-każ jista' jkun. Ma dina veru hija element tal-ak Jekk tilagħu mis-second round ikun ifisser li intkom mingħajr ma tkunu labtu logħba għandkom playoffs żgur. Iva. Tkun tajjeb. Imma tnajdu ma naħsbux fuqha li hija kombinazzjoni. Ma tgħidu xi kollha. U kull sena xi ħadd tiġrilu di. Ġotu mislima. Tifhem? Sa ta' qabel. Ħibs. Anyway, ma nibbażawx fuq hemmhekk. Sewwa? Jiġifieri li terbaħ il-kampjonat huwa l-ewwel tir, l-ewwel step, u hawnhekk irdu ngħidu wkoll li għandna qaġġ kbir biex nerbħu it-trofi ukoll li jenna ma nerbħu minn 1992, 34 sena. Għala d-double. Qed niftehmu u hemm is-Super Cup ukoll fl-10 ta' frar. Jiġifieri dawn huma tiri kollha li huma fl-ambizzjoni tal-klabb. U għall-ħas ma jkunx hekk. Għax hekk kellek tim saħtu inti timmira biex terbaħ kull kompetizzjoni teħu żemm fiha. Imma jivaħe, anki il-transfer market ta' Jannar huwa ippjanat indirettament, sawa, jew nista' ngħid direttament ukoll għas-sajf li ġej ukoll, iva. Nista' ngħidha wiċċ minn qudiem. Kif suppost? Wiċċ minn qudiem. Li fis-sajf il-ħsieb huwa li jkun hemm inqas moviment. Irtokki. Jiġifieri dak illi għadda minnu din is-sena klabb ta' Ħamru Spartans ma kienx il-ħsibux li tajtu issa wasan hemmhekk, allura issa l-importanti li nerbħu il-kampjonat. It-tir huwa li il-klabb jerġa' jilgħab fil-fażi tal-gruppi, jekkux konferenz jew nkella nagħmlu pass iktar il-qudiem l-istaġun li ġej għal l-Europa League għada waħda mill-miri prinċipali. Din ir-risposta tiġi waħda. Min jaf li l-President tal-Ħamru Spartans u jaf il-karattru tiegħu, jaf li dejjem aċċan għar-reb. Huwa leader, qed niftehmu, huwa forerunner ukoll, jiġifieri, jixtieq jasal u jixtieq jasal l-ewwel jekk jista' jkun u dis-sena ġara. Bl-ambizzjoni tiegħu, bl-investiment li għamel, qed niftehmu u bil-motivazzjoni li jagħti lill-players, hawnhekk għandna s-simbolu tat-tim, il-kaptin tat-tim, qed niftehmu, dan jittrażmetti pożittività kbira. U meta jasal għal dak li jimmira liħ, ibqa' ċert li jkun ġat jaħseb għal meta li jmiss, għal target li jmiss. Le, il-President mhux kuntent fej wasanna, kuntent li wasanna, imma mhux kuntent li wasanna sem biss. Irridu naslu iżjed. Speċjalment meta stajna naslu x'imkien iktar. Ukoll iva. U il-ground urina li forsi kien ħaqna ħjar. 100%. Jekk issaqsi li tgħid li kuntent lek mhux ħażin, tgħidlek ma Ġifieri hawnhekk qed tgħidilna indirettament li sen oħra ħaderġa tkun magħna u ħadd tipprova tagħmel aħjar. Le, sena, ma nafx, huma jiddeċidu. Viktor. Skużi. Għax minn dil-widna ma tantx tisma'. Krist, bħala persuna minn barra, meta smajt l-ewwel darba il-President ta' Ħamru Spartans kien f'dan il-programm, appuntu f'dan il-programm. L-ewwel darba l-intervistajnih il-President intervistajtu jiena Maħuk. Ħamrun Sparklines. Le, meta qal l-ewwel darba li semma li jrid jidħol fil-gruppi, kien f'dan il-programm konna fl-istudio isfel u sintendi dik il-ġimgħa ta' wara bdew għaw ħazzu fjet, ma nafx kemm. Però inti bħala persuna minn barra li xaħna għadna l-srina da, bħala persuna minn barra li segwi l-futbol, emmint illi seta tissir u saret fi żmien qasir. Mela, il-verità ħanajlek, kelli id-dubji, però kont ngħid li jista' jasal jekk ikun imdawwar bl-aħjar nies madwaru u jagħmel l-aħjar għażliet. L-investiment għamilhom u għamilhom iktar mill-immaġinajt. Ġifieri hands down, kif qalta Viktor, biċċa kbira mill-suċċess huwa l-investiment li għamel. Ġifieri dan ma ġabx plejer kolunkwe, ġab plejer kif qal aktar qabel Henry, plejer li lab ma' Kroazja 4 darbiet, ma' Roma,
tifhem? Players li għandhom esperjenza wkoll fil-kompetizzjoni nifisa tal-gruppi. Plus li għandek l-aqwa Maltin. Ġifieri inti meta tħares l-aqwa Maltin li għandu tim nazzjonali Malti, qed jilagħbu Malta qed ma' ħamru Spartans, hija parti oħra integrali. Ġifieri tilab parti importanti. Il-mod biex għandu kollox, il-mod ta' kif inhu l-format illum il-ġurnata, Viktor, tal-Conference League, qabel kellna UEFA Cup u Champions League. Mekk qed tagħmilha kważi impossibbli jew diffiċli ħafna biex klabb Malti jagħmilha, però il-UEFA Conference League inħolqu apposta lek biex tipprova tagħti ċans il daw it-timijiet li ma ninsewx kien hemm timijiet żgħar għamluha, pajjiżi żgħar bħal Ġibilta għamluha qabilna etc. Però aħna għamilniha u meta ġiena biex nilagħbu għall-fażi tal-gruppi, ċoj għall-fażi tal-kampjonat, aħna ngħidu gruppi kampjonat, kull logħba ħamlu Spartans ta' wiri tajba. U jiena nitkellem ngħid għamilniha għax jiena bħala Malti belti gburi, però fil-lobby ta' ħamlu Spartans Ewropa, insomma ħamlu Spartans, mhux ovvja. Jiena kont immur hemmhekk u nitaxxa nara l-ħamlu Spartans u nixtieq narhom jerbħu. Għax ovvja, hemmhekk qed ixejru l-bandera Maltija. U hekk issa naf li mhux kulħadd ħajraġuna bħali, imma il-loġika hekk tajlek jekk inti Malti vera tħobb il-futbol. U din qed tara bħala aspirazzjoni jekk klab żoħra għax ma ġibniex l-ewwel. Bla dubju. Jiena smajt il-President ta' Valletta fril din il-ġimgħa, ma nafx hekk din il-ġimgħa jew il-ġimgħa ta' qabel kien, u qal illi il-Claudio Salmulu minn hawnhekk ħabib tiegħi wkoll, qal illi jridu jagħmlu ċert l-ewwel illi jonfqu dak illi ċert illi ħajdaħlu ma segwejx il-intervista kollha. Mela, meta inti għandek ngħidu kulħadd ħajbda b'żero hawnhekk, u mbagħad għandek il-kontribuzzjoni tal-presidenti, sponsors, il-memberships u tibda tiġbor il-flus bħala klabb. Għamru Spartans, Valletta għandhom ħafna membri li saw daħlulek il-flus, sponsors nemmen li kapaċi jġibu għalkemm qatmu biżejjed, mela hemmhekk diġà qed jagħmel il-klabb, ħanitkellmu fuq il-klabb ta' Ħamrun, diġà qed jagħmlu illi huwa mat-top. Presidenti min jikkontribwixxi mod u min jikkontribwixxi mod ieħor. Però mbagħad meta semmejna dawk il-miljuni ta' qabel illi forsi ma baqgħux miljuni, però xorta waħda baqa' ħafna eluf. Ħajkun qed jagħmilha diffiċli jekk klab żoħra li jilħqu mal-pasta Ħamrun Spartans. Iva, agreed, però ħaġa li ninsellem minn hawnhekk għax naf li hemm ħafna Ħamruniżi li jħobbuh ukoll anke Claudio Grek għal raġuni ovvji. U huwa persuna li kontribwixxa wkoll anke fil-komunità Ħamruniża. Kif jista' jikkonferma bil-foundation li kellu u l-mara tiegħu meta kien deputat, insellem ukoll anke l-mara tiegħu minn hawnhekk kien jgħin anke n-nies ta' Ħamrun Spartans u n-nies li skola tad-distrett. Però aktar minn hekk jiena ngħidlek li fil-każ ta' Claudio Grek li ninżalu l-kappell bħalma ninżal l-kappell ukoll anke ta' Joseph Portelli, li dan daħal f'klabb li kien xifer il-falliment. Qed isofri. Qed isofri, iwaqa'. U dan ħoloq struttura mhux hu b'nies madwaru. Jiġifieri he was a leader. Bħalma huwa leader Joseph Portelli. Tajjeb, jiġifieri mhux waħdu. Joseph Portelli ma narax ipoppa sedru waħdu jien. Forsi minn tixtifhem Chris il-punt tiegħi huwa li meta inti għandek il-Ħamrun li samlu din il-qabża. Tista' tilha parti importanti dik. Issa, jien li nista' forsi nitkellem għax ifhimni, mort ma labt ma diversi clubs, differenza ta' f'xtamina il-mentalità, id-drive li kollha l-amministrazzjoni. Mhux il-flus biss, il-flus mhux bil-flus biss. Kien hemm b'rispett kollu, kien hemm timijiet oħra fej intnefqu ħafna flus imma f'għaxar snin ħaddu tazza, it-trunfi. Hemm ħaġa oħra. Ħafna social media. Skont il-mentalità li jkollhom u l-ambizzjoni li jkollhom. Jużawha b'mod eċċezzjonali u is-supporters they engage. Ġifieri hemm social media ta' clubs li jipprovaw il-clubs imma is-supporters they don't engage with the sponsors tal-club. Il-supporters ta' Ħamrun u ta' Valletta they manage and they are capable to engage. Fem ġifieri, u l-mod ta' kif il-ġota sviluppat il-social media, u rrit ngħid li l-ikbar mertu jieħdu Ħamrun Spartans, għax kienu huma li l-iktar li
għamlu l-ewwel rivoluzzjoni, tajjeb, fil-mod ta' kif tolli l-profil tal-livell ta' social media. Valletta għati segwu u timi toħrajn għati segwu, Floriana għati segwu, Bigigara għati segwu kol ħafna, timi toħrajn li għati segwu, pero għati ingagġaw l-element kummerċjali ma l-element ta' social media u supporters li dak ifisser tħul finanzjarju enormi. Vik, korreġini inti. U social media, naqbel 100% naħseb waħda mill-units l-ewwel li formati fil-Ħamrun kienet social media Manuel. Kien importanti ħafna fit-tħul. Imma jiena xtaqt forsi nenfasizza fuq il-punt li inti provajt qajjem. Il-suċċess tal-Ħamrun Spartans kif jirrifletti fuq klabs oħrajn. Il-fatt li l-Ħamrun Spartans li Joseph Portelli li huwa simbolu tal-Ħamrun Spartans illum il-ġurnata investa l-flus u ħaxi forma ta' return, sewwa, jista' jħar il-ħaddieħor li jgħid it can be done. Tista' ssir. Qed niftehmu u għax qabel kon ngħidu il-presidenti fil-futbol Malti imġienen qed jarmu l-flus. Qed niftehmu issa jiena nirrispetta kull president li kien mhux tal-Ħamrun ta' kull klabb f'Malta li poġġa flusu imma ħafna minnhom ramewhom, veru ramewhom. Qed niftehmu imma llum il-ġurnata fej waslu il-Ħamrun, fej wasal Joseph Portelli jista' jiġħat ieħor jgħid, isma' jiena u aħna dejjem għadna l-ewwel ġurnata li għaddejna mill-gruppi li ħamru hekk għadna, aħna nixtiequ issa li għaddu klabb oħra wkoll. Qed nifhemu għax hemm ritorn għal futbol Malti wkoll. U jista' jitla l-level hemm ritorn titla l-kwota, jiġu iktar flus. U ngħidha u nibqa' ngħidha. Flus veru fil-futbol Malti mawx. Il-flus qegħdin anti l-UEFA. Il-UEFA s-sena oħra għamlet 4.4 billion lieħ. U tqassamhom. Ma żommhomx għaliha, tqassamhom. Veru li għandha ċertu kapriċċi il-UEFA, imma tqassamhom. Sewwa, u Malta ħadet somon kbar. Qed niftehmu illum il-ġurnata l-klabs tal-Premier jieħdu viċin il-200,000 euro lill-UEFA anki jekk laqas biss jgħaddu l-Ewropa. Sewwa, jiġifieri. Ma dan għax Ħamrun għaddew għall-gruppi. Li Ħamrun għaddew għall-gruppi ħadu iżjed. U kemm l-percentaġġ minn dawn l-4 miljun 5%? Iżjed ħadu. Ħamlu ċara wkoll, ħamlu fjar. Laqas huwa jiġifieri kien laqas huwa mertu tal-MPL. Huwa mertu tal. Le aħna mhux qed. Le jiġifieri għax kien hemm prova jpenġel li daw il-flus ġew huwa mertu tal-MPL. Huwa mertu, huwa kien proċess li kien qiegħed jifjorixxi, huwa mertu wkoll anke ta' dawk in-nies Maltin fil-klabs. Insellem hawnhekk il-Joe Borch. U l-Joe Attar tal-Belt. U l-Joe Attar tal-Belt li madux iktar involuti. Li xi 12 senilu bdew dil-kampanja li jġildu biex dawk il-flus imorru direttament għand il-klabs. Ekku. Li dawn in-nies, din hija l-verità x'aħna xkultant. Mela, wasana biex nagħlqu l-aħħar punt għada ħatibda t-tieni fażi tal-kampjonat il-closing round. Chris, taħseb li il-protagonisti ħerġa jkunu 300 li rajna din is-sena fil-ħata fuq, jew tista' tara xi tibdil. Il-ġej persuna li tara minn barra. Fimni, il-bieraħ ħaddu daqqa ta' ħatta ħajbedis, Lukas Villela. Fem ġifieri li kien wieħed mill-aqwa, kien l-aqwa scorer fil-fażi, ġifieri biex tirreplace ħadd tkun problema. Biki kara ħadu daqqa ta' ħarta meta waġġalhom Franklin Sasser, għadu ma sabux replacement tiegħu. Ġifieri Valletta dak il-plejer il-sitt partiti f'daf li hemm il-Kastappell ilma rispettu, ġifieri ma sitt partiti laqsa tenta taqtil kieku ma kien ikun sitt partiti naħseb jiena ma whatever. Ma hija deċiżjoni li tirrispetta. Però Iva nemmen li kollox ħadd jista' jiġri, però nemmen li Floriana u Ħamrun Spartan żguru kunu hemmhekk. Tifhem ġifieri għax aħna insejna forsi nsemmu Floriana. Floriana għandhom bażi soda, b'saħħitha, tajba ħafna. Bħal m'għandhom ukoll bażi soda tajba ħafna, Slima Wanderers li investew ħafna dal-istaġun imma xi raġuni they didn't perform. Ġifieri kien hemm tim li vera stenit ħafna minn għandu fl-opening round kienu Slima Wanderers. Ġifieri issa x'kien raġuni tista' tkun mit-telf ħaġa, tifhem? Però investew huwa tim aħjar minn tas-sena l-oħra żgur, tifhem? Iva impoġġi Ħamrun Spartans bħala favoriti u nemmen li Ħamrun Spartans
inti għamilt għat il-lik jista' jtelef minnhom, għadu jibda l-lik, però għadu qasbet, għandhom l-ingredienti kollha prinċipali, però l-iktar ħaġa li għandhom laċ. Meta nara li l-Viktor jitkellem, meta nara l-players jitkellem, meta nara l-amministrazzjoni jitkellem, mhux jgħidu hekk għal-gost, vera għandhom laċ. U dik fisser ħafna. Laċ li min irid jifhem ħajfhem. Tajjeb, laċ li jerbħu l-kampjonat issa fil-closing round. U mhux imorru għal-Final Four. Henry, Adam, jibda l-closing round, ħat intlap il-Tedesco, il-loba, il-program kurat jixxandar, il-ġumma xtawija, tajb nsemmu li dan il-program jgħat ġi rekordi għad ġurnata qabel. Għada s-sibt il-Viktor Tedesco, kemm importanti li taraw s-support warajkom u namlu l-appell tagħna wkoll biex bem lebda skuża hawnhekk il-ħamrun. Kulħadd jistgħu jimxuha. Ovvijament, palma dejjem ngħid, huwa support huwa 12 player u għalija personali u nemmen li għal kull player jagħmel differenza kbira għaliex anke jekk forsi l-affarijiet ma jkunux ġejjin tajbin, jew inkella tħossok daqsxejn għajjin blajta tagħhom tagħmel dak l-isforz żejjed biex tirsisti biex iġib riżultat. Ovvjament jiena nħeġġeġ bħalma dejjem għamlu li jitilgħu u jagħtu s-support tagħhom. Vik, dissennew mela xi ħaġa oħra fis-suq tal-trasferimenti, issa is-supporter sanet jissennew illi taqbad dik il-pinna biex Henry ikun jista' jiffirma wkoll biex staġuni oħra biex issa nerġgħu naraw għall-Ewropa u x'vera. Ħanħalli f'idejk biex tara biex Jista' ġibillu ħadd ieħor pinna, X'inhu? Jista' ġibillu ħadd ieħor pinna. Manna l-Viktor hawnhekk rabtu fil-fatt qed jaqbadlu idea ħara. Vik ħanħalli f'idejk biex twassal l-aħħar appell tiegħek u tikkonkludi. Ma nismax minn din naħa ma nismax ma nismax għatlek. Għandi żmien istanzjanu. Mela, min irid jinżel tarġissa, Henry. Ejja temfu. Ħanajt ħaġa żgħira fuq Henry, qed tifhem. Il-kwetet tiegħu bħala goaler m'hemmx dubju u rihom fil-ground. Imma nista' ngħidilkom li fid-dressing room jiena narah jaf iċanfar fejn għandu jċanfar, jaf ifisset fejn għandu jfisset u jinteressa ruħu f'kollox. Mhux sempliċement fil-lat tekniku anki fil-problemi personali ta' sħabu. Nista' ngħidha dik wiċċi minn qudiem. Sewwa. Proset. Li mhux komputu tiegħu imma jagħmilha. Sewwa. Anyway. L-ewwel messaġġ li supporters ma naħdu xejn for granted. Okay? Aħna rridu nerbħu kull partita. Ninżlu dejjem biex nerbħu l-partita. Tajdu li ħatilabu ma ħattarxin tlifna 2 punti fl-ewwel round li fl-ewwel fażi kienu jiswew ħafna. Għaxi jiswew aktar punti fl-ewwel fażi? Le, għaliex kieku ġejna fl-aħħar logħba aħna ma kienx ikonna biss bżonn li jidrom mal-Furjana kieku erbaħna li ħattarxin fil-bidu, kienet kull storja differenti fl-aħħar. Ġifieri neħdu xi ħaġa for granted hija importanti. Li ħan nilabu fil-ground tagħna huwa onur għalina, li ħan nilabu taħt l-isem ta' Viktor Tedesco li huwa President Glorious tal-Hamru Spartans huwa importanti ħafna. Sewwa, jiġifieri imlewh il-ground. Nieħdu pjaċir jekk narawkom titrassu mhux nkunu xamplati fuq l-stands, okay? Għaliex kemm il-plejers jieħdu pjaċir bikom. U nista' ngħidilkom jiena il-President qiegħed mal-Hamru Spartans għax il-Hamru Spartans għandhom support qawwi. Mela, grazzi l-aħwa, grazzi ħafna Chris tal-prezenza tiegħek. Grazzi Henry u proset anke tal-wirjiet stupendi li qed tagħmel nawguralek li tibqa' dejb din il-forma. Kemm dal-istaġun u anke wkoll staġun ieħor ħad ismani ħaqqu player of the year. 100%. Ħad tismani, m'hemmx dubju. Vik, grazzi ħafna wkoll tal-preżenza tiegħek u sintendi grazzi ħafna wkoll tax-xogħol siewi li tagħmel. Thank you. Sallu likom, grazzi tal-segwejtuna għal-program li jmiss. Tislijiet.